Għall-ewwel darba minn mindu faqqet il-pandemija tal-coronavirus pajjiżna, Malta kellha 8 ijiem infila fejn ma kien irrappurtat ebda każ ġdid. Il-Ministeru tas-Saħħa qal li bejn il-ħamis u l-ġimgħa saru ftit anqas minn 1000 swab test fejn ma rriżulta l-ebda wieħed pożittiv. Aħbar tajba hi li fl-aħħar sigħat fieqet persuna oħra minn din il-marda biex issa l-każijiet attivi niżlu għal 3. Dan huwa l-itwal perjodu bla każi ġodda sa mis-7 ta' Marzu minn meta kien irreġistrat l-ewwel każ tal-virus pajjiżna. Minkejja dan l-awtoritajiet tas-saħħa xorta tikomplu jappellaw sabiex il-pubbliku ikun kawt u jibqa' josserva id-distanza soċjali, tintlibes maskara protettiva fil-waqt li jsir il-ħasil tal-idej ta' spiss. Dan aktar u aktar issa li pajjiżna fetaħ mill-ġdid l-ajruport u l-portijiet fejn din il-ġimgħa żdiedu 28 rotta oħra għal ajruplani li qed itiru minn u lejn Malta. In-numru ta' każijiet li kellna minn Marzu s'issa huwa ta' 674 fil-waqt li dawk li rkupraw minn din l-imxija jammontaw għal 662. Pajjiżna ilu 19 il-ġimgħa jaffaċċja l-isfida delikata li ġabet magħha din il-pandemija bl-awtoritajiet tas-saħħa iħabbru li l-ħabs tat-testijiet f'Malta u Għawdex se jibqgħu miftuħa. Intant, tul il-jum ħarġet l-aħbar li fi ftit ġimgħat oħra se jirritornaw il-vjaġġi bil-cruise liners b'kumpanija partikolari torganizza ġiti għal Maltin biss, cruises li jitilqu u jaslu Malta stess.